nies il-ġodda tal-ICIJ huwa li nies li kienu qed jipprotestaw kienu voċiferi mal-Partit Nazzjonalista fuq din il-kwistjoni inkixfu għall-ipokrezija li għandhom. Għax fil-verità inkixfu li kienu qegħdin jgħinu nies oħra li jiftħu kumpaniji fil-Panama. What's good for the goose is good for the gander. Ġifieri jekk il-kap tal-oppożizzjoni jkun kredibbli fuq dak kollu illi jagħmel, jien id-deċiżjonijiet tiegħi ħadthom. U issa jrid jieħu d-deċiżjonijiet tiegħu. Jkun interessanti wkoll wieħed jara jekk kienx hemm nies minn dawn li ġej mejjuna mill-intermedjarji qrib ħafna u li għandhom involviment fil-Partit Nazzjonalista li tawx xi għotjiet fis-snin li għaddew lill-Partit Nazzjonalista minn fejn oriġinaw dawn l-għotjiet u wkoll jekk kienx hemm xi wħud minnhom illi taw permezz ta' famużi ċeduli tal-korruzzjoni lill-Partit Nazzjonalista. Li tkun intermedjarju ħażin li jkollok il-kumpanija inti nnifsek mhux Mhux dak il-punt huwa li jekk qed tgħid li tkollok kumpanija hija ħażina li tgħin li xi ħadd jiftaħ kumpanija huwa ħażin ukoll. Dak li qal il-kap tal-Oppożizzjoni u l-kap tal-Oppożizzjoni huwa konsistenti. Jien il-punti li kelli nagħmel għamilthom qed li xi ħaġa li tkun legali mhux bil-fors tkun korretta, ħadd id-deċiżjoni li għandi nieħdu sal-kap tal-Oppożizzjoni qabad f'inkonsistenza għax filli qed jgħid illi mhux sewwa li jsiru dan l-affarijiet filli issa qed jgħid li ma sar xejn illegali. Jien kon konsistenti l-kap tal-Oppożizzjoni li